F'xenarju li fih qed naraw żieda qawwija fil-każijiet pożittivi ta' COVID-19 wara t-tneħħija ta' restrizzjonijiet f'Ġunju li għadda mill-Prim Ministru u l-Ministru għat-Turiżmu, il-Kamra tal-Ispiżjara qiegħda tagħti direttiva lill-ispiżjara tal-komunità biex ingħaqdu fi protesta simbolika. Dawn id-direttivi se jibqgħu fis-seħħ sakemm tiġi salvagwardjata s-saħħa pubblika. Il-Kamra tal-Ispiżjara fi stqarrija qalet li waqt li konxja tal-bżonnijiet ekonomiċi tal-pajjiż, is-saħħa jiġid u għaldaqstant ma taċċettax li s-saħħa tal-poplu tiġi wara l-ekonomija. Il-Kamra tal-Ispiżjara sejħu protesta simbolika li bdiet fit-8 ta' filgħodu fejn ma l-ispiżeriji twaħħlet faxxa ta' drab sewda fl-entratura flimkien ma' stqarrija ta' spjegazzjoni lil pubbliku. L-ispiżjara għandhom jilbsu żigarella sewda fuq il-pavlu tal-lab coat bħala sinjal tal-luttu għall-vittmi ta' COVID-19 u għat-telva tas-sens komun, il-prudenza u r-rispett lejn il-frontliners u l-vulnerabbli. Il-Kamra tal-Ispiżjara qed tikkundanna ripetutament it-tkaxkir tas-saqajn, il-konvenjenza politika u l-iskuża tal-irkupru tal-ekonomija li jieħdu preċedent fuq il-pariri u l-għarfien ibbażati fuq ix-xjenza u l-mediċina għad-detriment tas-saħħa tal-poplu. Fl-istqarrija tagħha, il-Kamra tal-Ispiżjara sostniet li issa urġenti aktar minn qatt qabel li tittieħed azzjoni konkreta, mod partikolari meta pajjiżna ra l-ewwel vittma ta' COVID-19 minn meta tneħħew ir-restrizzjonijiet.